Id-deputat Carol Akolina qiegħed ftit jieħu over fil-Partit Nazzjonalista biex għal darb'oħra il-kap Bernard Grech jerġa' jinħakem mill-istess grupp ta' nies li poġġewh fil-kariga. Akolina dan jagħmlu bl-għajnuna tan-nies bħal Beppe Fenekadami fejn qed jipprova li fil-grupp parlamentari jieħu post l-eks deputat Jason Azzopardi fejn jimponi lilu nnifsu u jmexxi l-kruċjati tiegħu fuq il-bqija tal-Oppożizzjoni. Qiegħed jiġi iżjed innotat kif Grech m'għandux għażla ħlief li jħallih tant li Akolina qed jingħata prominenza assoluta. L-indikazzjonijiet huma li din l-istess prominenza żdiedet sew mal-mument li Akolina ra lil Gielio qed jieħu ċertu spazju fil-Partit Nazzjonalista. Kif inhu magħruf dawn it-tnejn ma jarawx għajn majn, fost oħrajn Akolina ma jistax iniżżilha li Gielio spiċċatela minn fuq żewġ distretti filwaqt li hu lanqas minn wieħed li ma kienx għall-elezzjoni każwali. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li jidher ċar li biex jimponi ruħu jikkontrolla l-grupp parlamentari qed tkun hemm koordinament organizzat bejn l-istess Akolina u ħuħ Robert li jmexxi l-Aqda Repubblika. Ta' Repubblika stess kienu attakkaw bl-aħrax lil Gielio wara kummenti li għadda fuq ir-radju tal-Knisja. Fuq kollox l-aħħar jiem u ġimgħat ġinnutat kif ma kinitx l-ewwel darba li ftem ta' ftit ħin l-aħwa Akolina joħorġu stqarrijiet fuq l-istess suġġett u bl-istess messaġġ permezz entitajiet differenti li jagħmlu parti minnhom, l-aqwa li jkun attakkat il-gvern. Jilagħba tan-naif Carol Akolina prova jagħti xifhem li din biss kombinazzjoni. Meta mistoqsi dwar dan minn One News nhar il-ġimgħa li għadda u qal li ma jkunx jaf x'jagħmel ħadd ieħor. Jiena noħroġ istqarrijiet li jidhirli li għandi noħroġ, nagħmel dmiri bħala deputat u bħala kelliem għall-ġustizzja x'jagħmel ħadd ieħor jerfa' responsabbiltà. Din id-dikjarazzjoni ftit li xejn twemnet mis-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali li qalu kif dan kollu u konferm oħra li fil-Partit Nazzjonalista ma nbidel xejn.